Sa minn sbieħ il-jum il-Pulizija mill-Special Intervention Unit assistiti minn Patrol Boat tal-Forzi Armati ta' Malta kienu impenjati f'operazzjoni delikata immens mal-irdumijiet ta' Miġra l-Ferħa limiti tal-Baħrija, operazzjoni li fija kienu msejħa għad-dasa tal-AFM uffiċjali minn taqsima ta' Rjati Maġġuri u anke tad-Distrett. Kien is-sit netnews.com.mt li kmini fil-għodu żvela kif din l-operazzjoni instabu armi, munizzjoni u anke esplosiv. B'rapporti indikaw li dawn possibilment huma rifles tal-għamla AK-47 u detonaturi ta' esplosivi marbuta mal-aħwa Robert u Adrian Aġus ta' Maksar. Kif jiġdu dawn il-filmati l-għaddasa elevaw l-armi fit-tfittxija li kienet ilha għaddejja mill-ġurnata tal-ħadd. Mhux magħruf eżatt kif waslet is-senjalazzjoni għand il-pulizija li kien hemm l-armi u l-munizzjon fil-baħar. L-AFM kienu qed joperaw fiż-żona bl-użu tal-Patrol Boat P-23 bl-għaddasa jersqu taħt l-irdumijiet bid-dingi tal-istess Patrol Boat sakemm eventwalment deru jtellaw mill-baħar borza sewda li allegatament kien fiha dan il-materjal esplosiv kif ukoll l-armi. Għal-ħin twil il-Pulizija għalqu l-aċċess għaż-żona biex tkun tista' ssir din l-operazzjoni. Aktar tard fi stqarrija l-korp ikkonferma li l-ħidma fiż-żona kienet ilha għaddejja mill-ħadd wara rapporti li kienu tlemħu armi f'qiegħ il-baħar għalkemm għadu mhux ċar jekk ir-rapport sarx minn xi sajjieda li normalment ibaħħru bl-opri tagħhom taħt l-irdum. L-istqarrija ma tagħmel ebda referenza għall-aħwa ta' Maksar għalkemm kollox jindika li dan il-munizzjon u rifles għandhom rabta mal-qtil ta' Karwana Galizja u l-arrest tal-aħwa Aġus fi frar illi għadda. B'sorsi jgħidu li l-borza tpoġġiet f'qiegħ il-baħar biex allegatament jitwarbu l-provi li jorbtuhom mal-assassinju. Bil-każ kienet infurmata l-Maġistrat Monika Vella li qed tmexxi inkjesta mejjuna bl-esperti.